L-emoglobina hi proteina importanti li xogħla u li ġġorr l-ossiġnu fid-demm. Jeżistu żewġ tipi ta' emoglobina, waħda li tkun biss fit-trabi fil-ġuf u l-oħra tibda tiżviluppa malli titwieled it-tarbija u tibqa' biha ħajjitha kollha. Riċerkaturi Maltin mill-Università ta' Malta skoprew li f'ambjent estrem bħalma u l-ispazju l-emoglobina tal-adulti inbidlet għat-tip ta' emoglobina li jġorru t-trabi fil-ġuf. Dan ħareġ minn kampjuni tad-demm li r-riċerkaturi ħadu lill-astronawti tan-NASA mill-Istati Uniti, tal-JAXA mill-Ġappun u tal-kumpanija privata SpaceX, qabel telgħu fl-ispazju waqt li kienu fih u wara li niżlu lura fid-dinja. Meta baby jitwielet u l-fit il-hemoglobin jintefa' u jiġi switched għall-adult hemoglobin, dak huwa switch one way. Skoprejna illi fl-ambjenti estremi, inkluż dawk tal-ispazju, din il-one way traġġiet tal-hemoglobina terġa' tixxiftja lura għal fit il-hemoglobin. Tagħmel differenza għall-astronawti mhux direttament għax huma qas jindunaw, però aħna li nafu biha bħala xjentisti il-fatt li rajna dan l-iżbilanċ nistgħu nakkwistaw l-informazzjoni biex nużawha għal trattamenti u kura għal nies li huma propju morda bit-talassemija u marti oħor tad-demm. Il-professur Joseph Borch kompla jispjega li persuni b'nuqqas ta' hemoglobina ikollhom bżonn trasfużjoni tad-demm kultant żmien għal ħajjithom kollha. Żied li l-hemoglobina li jkollhom it-trabi fil-ġuf iżżomm aktar ossiġnu u għalhekk din ir-riċerka tista' tgħin bil-issib modi kif tistostitwixxi l-hemoglobina adulta f'waħda tal-feti fl-adulti biex jitib it-trasport tal-ossiġnu f'pazjenti b'kundizzjonijiet tad-demm. Ir-riċerkatur fil-bioinformatika Joseph Borch għalli mill-istess studju ħareġ li fi żmien sitt ġimgħat minn meta niżlu lura fid-dinja l-hemoglobina tal-astronawti reġgħet inbidlet għal dik tal-adulti. Dan huwa ta' interess ovvjament, għax għal nies li jbagħtu minn kondizzjonijiet fejn għandhom enemija, pereżempju ħafna tkun kronika, huwa tajjeb li nifhmu dan il-proċess ta' recovery. Dr. Borch qal li huma ħerqana l-missjonijiet oħra fl-ispazju biex jirreplikaw is-sejbiet ta' dan l-istudju u jifmu aħjar kif u għaliex qed jiġri hekk. Din ir-riċerka ġiet ippubblikata f'ġurnal xjentifiku Nature Communication u tagħmel parti minn kollezzjoni ta' 44 studji xjentifiċi ta' 100 istituzzjoni minn 25 pajjiż magħrufa bħala SOMA, Space Omics and Medical Atlas.